Skont Jason McAuliffe, jekk il-ġurnalisti rrapportaw li l-MPs Laburisti astjenow milli votaw favur Roberta Mezzola dak jiġi meqjus bħala bullying. Iżda, jekk esponent tal-Labour kritika l-istess aġir, dak huwa is-sabiħ tad-demokrazija. Dan huwa il-kejl tal-uffiċjal tal-Gvern u ex-Segretarju Ġenerali Laburista Jason McAuliffe meta l-ġimgħa filgħodu Net News staqsih x'jaħseb dwar il-fatt li s-Segretarju Ġenerali tal-Forum Żagħżagħ Laburisti Marija Ellul iddeskriviet lil Alexa Ġussaliba u Daniel Attart bħala politiċi bla sinsla. Taqbel illi Marija Ellul tgħid illi Alexa Ġussaliba u Daniel Attart huma politiċi bla sinsla? Mela Marija Ellul m'għandix kull dritt tikkummenta kif jien għandi kull dritt u inti u kulħadd tikkompenta kif irid. Fil-jiem illi għaddew permezz ta' kitba fuq Facebook McAuliffe sostna illi l-ġurnalisti indipendenti kienu qed iwettqu att ta' bullying fuq sħabu l-MPs u għal darb'oħra fetaħ il-kanuni fil-konfront tal-ġurnalisti għax għamlu xogħlu. Iżda meta affaċċjat bil-fatt illi s-Segretarju Ġenerali tal-FZL Marija Ellul u l-preżentatur u esponent Laburista Manuel McAuliffe attakkaw l-aġir ta' dawn iż-żewġ MPs Laburisti meta mistoqsi dwar fatti li juru l-qasma f'kull livell fil-Partit Laburista, Jason McAuliffe qal li kulħadd intitolat l-opinjoni. Intant, prabta mal-kumment ta' Marija Ellul tkellem ċarutont l-eks uffiċjal f'Kastilja Neville Gafa illi staqsa lil Roberta Bela jekk hux konxju tar-rabja illi ġab tali kumment fost il-partitarji Laburisti. Gafa qabba lil Bela b'responsabilità politika e kif saħa illi jew jieħu azzjoni issa jew inkella se jħalli kollox għaddej bir-responsabilità taqa' kollha kemm hi f'ħoġru. U għatem billi qal illi l-Laburisti qed isegwu x'azzjoni se jkun qiegħed jieħu l-mexxej bl-inkwiet fil-Partit tal-Labour u għal Roberta Bela jkompli jżid jum wara ieħor.